Hubert Gatt ta' 32 sena baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati meta ġimix li b'kompliċità f'serqa minn pastizzerija fal-qormi. Quddiem il-Maġistrat Jose Demicoli kien irrakkuntat li b'rabta ma' din is-serqa kien arrestat u tresaq il-qorti raġel ieħor, iżda wara aktar sħarriġ waslu għall-imputat li allegatament kienet isuq il-karozza li biha ir-raġel li seraq ħarab minn fuq il-post. L-avukat tad-difiża Ismail Psajla talab għall-Ħelsien mill-arrest li ma talba anqlet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni minħabba l-gravità tal-att, fil-waqt li sostniet li l-akkużat mhuwiex affidabbli kif tixhed il-fedina penali voluminuża tiegħu. Il-qorti ċaħdet it-talba l-Ħelsien u ħeġġet lill-prosekuzzjoni biex fl-ewwel seduta tibda billittella x-xhieda pajżana tagħha. Somolu li għandu 30 sena kien ikkundannat sentejn ħabs u 500 euro multa wara li wieġeb ħati għal possess aggravat tal-ħaxixa tal-kannabis li nstabu f'ċirkostanzi li ma kienux juru li s-sustanza kienet għall-użu personali tiegħu u ġimix li wkoll li jagħmel ir-rejat fil-viċinanzi ta' stabbiliment tad-divertiment. Fil-qorti ngħad li waqt li kienu qed jagħmlu r-rondi tagħhom, il-pulizija raw lill-imputat li kienet jikkawża kommozzjoni u kienu wkoll irċivew informazzjoni li r-raġel kienet jittraffika s-sustanza. Waqt fiċċija nstabu 42 pakkett mimlija ħaxixa tal-kannabis. Fil-qorti somal u assistit mill-avukat tal-għajnuna legali Charmin Cherit, sostna diversi drabi li droga kienet għall-użu personali tiegħu u saħansitra qal li kien saraqhom. Ir-raġel għal diversi drabi konferma li xtaq iweġeb ħati minkejja sentenza effettiva ta' ħabs għal ixrid iġor ir-responsabilità tal-azzjonijiet tiegħu. Shirley Mamo li għandha 36 sena ġiet illiberata minn akkuża ta' possess ta' droga ecstasy f'ċirkostanzi li ma kienietx għall-użu esklusiv tagħha. Il-każ seħħ fl-2016 waqt il-Karnival tan-Nadur, iżda beda jinstema fl-2019. Fix-xhieda tagħha fil-qorti qisu sniet li minn 7 pilloli 2 biss kienu tagħha, fil-waqt li l-oħrajn kienu għall-grupp li kienet magħhom, iżda kienet hi li ġarritom fuqha. Qisu sniet li bdiet tiddejjaq tikxef lil dawk li kienet magħhom meta nqabdet fil-possess, iżda stqarret ukoll li tul dawn l-aħħar snin għatet il-kumpanija ħażina u komplit ir-riforma ruħha. Fil-waqt li l-qorti liberata mill-akkuża, xorta waħda sabita ħatja ta' possess sempliċi u għal daqstant ordnata tħallas multa ta' 100 euro.